Fil-Parlament bit-tweġiba l-mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Anthony Agius De Celis, il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar ta' rendi kont tan-numru ta' nies li tħallew jistennew fil-kurituri tal-Isptar Mater Dei fuq stretchers għaliex ma kienx hemm sodod fl-ewwel 5 xhur ta' din is-sena. F'Jannar li għadda kien hemm 390 pazjent li kellhom joqogħdu fuq stretchers fil-kuritur jistennew sodda. Fi frar in-numru ta' pazjenti jistennew fil-kurituri tal-isptar għax ma kienx hemm sodod laħħaq il-214. F'Marzu kien hemm 76, f'April 59 u f'Mejju 87 persuna li spiċċaw fuq stretcher jistennew fil-kurituri biex jingħataw sodda għaliex ma kienx hemm sodod disponibbli fis-swali tal-Mater Dei. Dan ifisser li fl-ewwel 5 xhur ta' din is-sena diġà kien hemm 826 pazjent li spiċċaw fil-kuritur tal-isptar għaliex ma kienx hemm sodda lihom. U mill-2010 sa Mejju ta' din is-sena, jiġifieri fi ftit aktar minn sentejn, it-total ta' pazjenti li tħallew jistennew fil-kurituri tal-isptar għaliex ma kienx hemm sodod disponibbli laħħaq kważi l-10,000. Fil-Parlament il-Gvern kien qal li ma żammx rendikont ta' kemm kien hemm pazjenti jistennew għal sodda fil-kurituri fl-2008 u fl-2009, jiġifieri l-ewwel sentejn li kien ilu miftuħ l-isptar. Biex iġġustifika dawn iċ-ċifri, il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar kien iddikjara li l-maġġoranza tal-pazjenti damu jistennew biss bejn 10 minuti u nofs siegħa sakemm instabbitilhom sodda. Dawn iċ-ċifri jikkuntrastaw mad-dikjarazzjoni tal-Ministru Joe Cassar li f'Mejju li għadda meta kien mistoqsi minn One News kien iddikjara li l-problema ta' nuqqas ta' sodod naqset sostanzjalment. Jiena meta kellna il-problema tas-sodod u issa naqset sostanzjalment. Dejjem anzi użajt naqset sostanzjalment.